Niktar lob u ktar mistednin u s-sandi zewċ minnis bibti għaj li ġew iżuruni u dawn it-tnejn u Mike mibnin u ma kopja fil-fatt waħda kontu taraw wkoll f'sibtek tas-sena l-oħra. Sinjuri, nagħtu merħba f'dan sibtek lil Grazzjella Ġerada u lil Kurt Frendo. Hello! Kemm qed nuħu gost li qed naraw? Grazzi. Anki inti sa, grazzi Kurt li qed magħna. Fil-fatt dawn huma koppja minn tagħna ħafna. U tnejn ħa nazzarda ngħid tħobbu l-istess affarijiet. Il-ġim u nista' ngħid iffissati fuq il-ġim għaliex kull ritratt li nara fuq Facebook tagħhom dejjem jew qegħdin il-ġim jew hekk jew jippreparaw. Xi tgħid li gra? Iju, ekku. Bażikament ifhem huwa l-ħobi tagħna imma li huwa commitment kbir jiġifieri għax hemm preparations, jiġifieri mhux il-ġim biss huwa mid-dieta. Hemm kollox. Fil-fatt qegħdin naraw ukoll xi ritratti hemmhekk, apparti li inti make-up artist għax nafu bħala make-up artist imma il-ġim sar xi ħaġa li vera. Trid tmur kuljum bil-fors, imma inti rabbejtilha. Ifhem, kemm minna flimkien ġiet iktar intiża. Imma fil-verità kien ġa fija wkoll. Irrid tkun fik il-ħaġa. Tifhem jiġifieri, però issa ġiet iktar intiża. U jiena li taffaxxinawni hekk għaliex il-ħarġa tagħkom, pereżempju daw il-ħadd joħorġu, pereżempju jiena l-ħadd noħroġ nipprova invarja r-ristoranti fejn ħammur nikol. Daw il-ħarġa tagħhom ivarjaw jaraw x'ġim saw madwar Malta. Hux. Jo, bażikament anke meta nsifru, jiġifieri kien hemm ritratt minnhom meta kont qegħdin imsifrin, għamilna sijaw nofs nimxu biex insibu ġim partikolari. Għax ħsibna li kien viċin, imma fil-verità kien hemm sijaw nofs mixi. Għamilna l-kardio qabel propjament wasalna ġol ġim. Wow, għamiltu sijaw nofs timx. Jien nagħmilha ġeneralment biex insib xi ħanut. Sema sijaw nofs timxi. Interessanti di. Donna xi tlieta konna Spanja, jiġifieri mhux wieħed biss. U mortu wkoll sifirtu biex taraw ukoll xi kompetizzjoni. U kif kienet l-esperjenza? Amazing, amazing. Ħadna veru gost, għamilna ħbib ġodda. Esperjenza unika kienet għalina. U xi ħaġa wkoll li tagħmlu interessanti, jiena din ammira kull min jagħmilha, nerġa' ngħid pubblikament nammira jien ma nagħmilhiex għaliex ma nsibx daqshekk faċli, imma tippreparaw l-ikel ukoll x'ħadd iklu matul il-ġimgħa kollha. Kif? Iwa, bażikament jiġifieri minn jafni, jiġifieri. Hemmhekk qegħdin naraw wara, dik kif tkun il-kċina ta' Grazzjella u Kurt. Dik proprjament ta' Kurt, tal-bawls ta' Kurt dawk. Il-bawls ta' Kurt erġa' dak tiegħu biss, all right. Eżatt, konna l-misa l-kull tliet sigħat preparati ma jistax ikun toqgħod tippjana jiġifieri kuljum wara x-xogħol, jiġifieri jkun hemm ġurnata minnhom fejn inti qed tipprepara li kellha tliet tim sħaħ, jiġifieri kull tliet sigħat għandek il-bawl xi trid tiekol. U jirnexxielek imma tvarja li kellha jew tispiċċa tiddiqti kol l-istess. Ifhem, aħna li nkunu fija l-ħaġa ma hemmx għalfejn varjaw, tifhem għax aħna nagħmluha l-ħaġa għax għandna bżonn nagħmluha. Tifhem hija parti mir-rutina tagħna. Però tista' tvarja. Aħna m'għandniex għalfejn, tifhem I mean drajn jeħlikel u bażikament ma hemmx għalfejn jinbidlu. Però kif għatlek, tista' dejjem tvarja. Għandek ħafna xelta ġifieri. Fil-fatt jien meta tqajt magħhom qed inħoss niskomdu għaliex huma ħadu l-ilma. Morna ġo ristorant. U jispiċċajt jiġifieri kelli l-ġuħri tnikol, jiena tnikol ir-ross u l-affarijiet u huma litteralment vera tagħmluha b'dixxiplina ta' vera. Però m'għadux nagħtaw qalbin nies, jiġi ma jfissirx li kull min ħajfollow ja jiġifieri healthy lifestyle. Jiġifieri bil-fors tittikol dejjem, taf kif jiġifieri hemm x'tiekol hemm. Aħna nagħmluha iktar għax tipu għandna commitment ta' competition u affarijiet hekk, jiġifieri imma m'hemmx bżonn. Għax ħafna nies jgħidu li mhu bil-forsi rid nagħmel hekk li mela mhux tajba lija. Ġi m'għidux ninstemgħu minn dak l-aspett. Fil-fatt għandna ritratti tiegħek ukoll, jiġifieri immuskolata sew għalkemm qed naraw kilhom libsa. Imma x'tagħmel, kif ikun preparamenti qabel competition pereżempju? Ifhem tkun ilek tipprepara minn xhur qabel jiġifieri. Araw naqra Grazzjella, eh? Tkun lek tipprepara jiġifieri kemm. Bażikament ifhem naqra naqra kuljum, jiġifieri mhux oġġett li tgħid ħanamilha f'xahar, tipprepara ruħek, jiġifieri titkun ftit ftit bil-mod ikel training. Ovvjament sakemm tasal imbagħad f'dak l-istat jiġifieri l-aħħar ġimgħa tkun iktar naqra intensiva jiġifieri.
Imma kien ħallina iktar f'idej hija ma nimxi gwidani. Ekko, għax għandek il-ħuk ukoll li. Imma neħlisha minn imkien jiġifieri. Li għamel dan ix-xemm hekk qed nara wkoll il-ħuk hux hekk ħobra. Eżatti. Insellu għalhem minn hawnhekk isa ħej vera nammirakom ta' vera. Jiġifieri mur id-dar insib il-ħija, jiġifieri nkun għand kejt ma nista' naħraba minn imkien il-ħaġa. Jilli stess, jiena mur għandhom minsib xi borba. Mhux imkien idutu li nikol, jiġifieri. Mill-lat liħor. Min hu l-iktar iffissat imma? Ikolli ngħidilkom hekk min l-iktar li vera Fem, ma tistax tgħid minnu l-iktar iffissat. Qegħdin fiha tnej bażikament daw wieħed meta jonqos minn xi ħaġa dejjem xi ħadd ieħor jiġbidu l-attenzjoni, ġifieri bażikament tnej li aħna ta' ġifieri l-istess. Ma nistax ngħid minn l-iktar. Immaġinajt li ħadd tkun hekk inti? Le, fil-verità. Għaxi ħaġa li ġrat ftit ta' żminilu. Min dejjem kont inħobb ma' training, ġifieri ma kont imur il-ġim iktar leisure taf kif nagħmel naqa' treadmill ġifieri propju inti kont bdejt training kelli 16-at. Imma ġast kont neħdu iktar leisure taf kif is-sens. Imma mbagħad isu sentejilu bdejt iktar kollox ġifieri bidla l-attenzjoni hija fis-sens għalli trid nagħmlu iktar kollox programm, meal plans, għatlu hija, għatlu hija nippruvaw. U dak kienu rizzatti ta' foto u xut li għamilt, minn hemmhekk imbagħad jiġifieri wans li tasal sem ma tmux lura, jiġifieri dejjem tkun titħares il-qudiem. Commitment kbir fil-verità mbagħad. Parti mill-ħajja tiegħek. Jiġi rutina parti mill- jiena eżempju m'għandix mingħajr training, dik l-istess. U fiex kien tmorru pereżempju bħala ħin? Ifhem, meta jippermettek il-ħin, ħin insibu l-istess. Mhux hemm l-istess, però ħin insibu dejjem, jiġifieri. Dik żgur. Dik żgur, jiġifieri. Jek ti tissibu l-ħin. Ġifieri fid-disa' u nofsa fil-għaxija, jiġifieri nkun għadni sejra. Ġili fil-ħodu kmin. Ġili fil-ħamsa ta' fil-ħodu, ġili. Fil-ħamsa ta' fil-ħodu tmur il-ġim. Ġili fil-ħaxa ta' fil-ħaxija. Skont meta jippermettilna l-ħin, però l-ħin insibuh dejjem. Mhux dejjem imorru flimkien, ma xafna se jaħsbuna dejjem imorru flimkien, jiġifieri mhux dejjem flimkien. Iktar tal-ħaddik tkun il-ħarġa li morru flimkien. Iktar tal-ħaddik. Di vera interessanti, hemm meta tuli affaxxinatni ħafna li l-ħadd tmorru dduru l-ġim. Dik għalina xi ħaġa hekk nagħmluha flimkien u noħdu gost nagħmluha tlem. Imma l-iktar biex taraw il-ġims differenti jew inkella biex taraw il-mal. Ikollok equipment differenti, jiġifieri dak dejjem jgħallem, tintaqa' ma' nies differenti, tagħmel ħbieb differenti, jiġifieri kollox hu. Imma issa d-diskussjonijiet tagħkom hekk id-dar ikunu fuq il-ġim biss jew Efem, xol, ġim, maħna, training. Jum maġa, tlet kwarti mill-li titkelmu, jkun dejjem fuq kif ħallit immeljoraw il-bajse. Aħna dejjem, dak ikun l-argument, bażikament, kważi. Jew xħat għamil, jew xħat improvja. U tiġġieldu fuqhom tal-affarijiet ġieli kien hemm xi biskwit. Dejjem hu fis-sens speċjalment meta jidħol element naqa' wara ġurnata xogħol. Min baqlu t-tissir, min irid mur it-training, jiġifieri jkun hemm elementi, jiġifieri mhix il-ħaġa kif tara fajni l-waqt photoshoot, jiġifieri il-ħaġa tittaddi ħajkun hemm up and downs fiha, anke bħala moods, jiġifieri kulħadd ikun ħajjien. Semmejt il-moods, ġieli din tinser tal kulħadd. Eżvi waħda mill-affarijiet li qed tinsertali. Ma jkollokx ħafna tmur il-ġim. Ġieli tiġri fikom din jolle. Dik ħaġa normali u ma jfissirx li inti ħaġa tħobba ma ħajkollok dejjem ma tittamela. Imma fil-verità. Fil-verità mbagħad tagħmilha għax inti tħobba l-ħaġa. Ekku. Jiena li xtaqt tinsasikom ukoll tal-aħħar qabel ma naddu għall-lob, li kellu mbagħad min jippreparah. Kulħadd jagħmel tiegħu jew inkella. Tagħmel tagħha u jiena għamel sissa sissa. Tajjeb, mela, ħalli naqilbu s-suġġett, ħanilabu l-logħba tal-fwejjaħ, grazzi l-Taġbix Perfumery, ħanilabha miegħek. All right, madam hija ħdejja, ħanilabu l-logħba tal-fwejjaħ Antonio Banderas illi ħanagħmilek da, mhux se nħassarlek l-eyeshadow ta' biex. All right. Stenna ħalli. Okej, tajjeb hekk. Mela mhux ħana fas ħafna li ħanagħmlu għadan ħantik, ħanajdlek xi simhom il-fejħ li għandi u tittaqta li mwaħda ħanajdlek jiena. Tajjeb hekk? Okej. Mela, qed tara kemm huma daw. Le, xejn. Mela, illum għandi hawnhekk il-Blue Seduction for Women by Antonio Banderas, le Her Secret Temptations, skużawni, by Antonio Banderas u għandna wkoll il- The Secret Temptation, Antonio Banderas. Mela, il-Her Secret Temptation hija propju aktar florali, mbagħad l-oħra The Secret Temptation, ma' Antonio Banderas hija tal-irġiel u hija aktar klassika. Li rid minn għandek issa taqta' limi tal-irġiel. All right? Tajjeb gra? Okej, tajjeb, leħ, ma' mitlix sinja. Ħajtla il-ħin issa, ħanibdew. Ħanagħmilek il-fju hawnhekk. U tittara li mi mhux Her Secret imma The Secret Temptation. Mela dik waħda.
U din hija l-oħra. Mela, Limi, The Secret Temptation tal-irġiel. Li tan-nisa naħseb tal-irġiel. Proseter, jaħsibtek mhux ħataqta. Proseter, Graziella. Grazzi lil-twejja Antonio Banderas, li waħda ħatażel sa xerbaħt. Għażel jew kella għandek il-fwieħa Her Secret Temptation li għat tan-nisa jew kella The Secret Temptation. Għażel inti jew tidalik jew kella tidas. Għalija u l-arbaħ. Sibtek ħatu ħoda bil-list tal-Valentine, se kollok il-regal-list. Mela, dini għatija, kubat intu u l-ekwara. Grazzi l-Tashbish Perfumery u grazzi l-fweja by Antonio Banderas. Grazzi ħafna u koll li l-ek il-labdin il-loba. Għan il-labu l-loba ħelwassa. Il-loba, dawn uħu għost nil-laba mħafna jien. Success jew falliment. U emmek għanna lil-Wenzu l-Qattus. Ħanurukom biċċa minn filmat. U wara mbagħad ħansaqsikom il-frażi suċċess jew falliment u għajdu li x'se jiġri kull suċċess jew falliment. Ħa naraw. Se jkollna suċċess jew falliment, x'taħseb, Kurt? Suċċess naħseb. Kert jgħid suċċess u Graziella żommuha żommuha u Graziella tajt. Falliment. Ok. Ta' koppja li intom għattu l-opposti. Ħa naraw se jiġri fit treadmill dal-filmat. U ekku, tella l-persuna fuq it-treadmill, ħajlaqba tal-ħibum! Prova jilaqba tal-ħiro! Rebħet Graziella f'dal-kasa x'kien falliment. U dik hija kollezzjoni li għandek tippruvhom il-magni qabel hux ħajdu li naqrilhom. Dik dejjem, dik dejjem. M'għandekx taqba tu tafas u mbagħad tmur fuqhom. Għax tispiċċa jġrilek bħal-maġġal u hemmhekk il-ħabib tagħna. Ħa naraw il-filmat liħor issa, naraw silta mill-filmat liħor u dejjem nurukom l-ewwel biċċa u mbagħad naraw jekk hu suċċess jew falliment. Naraw. L-istess qegħdin il-ġim ma nafx x'inhu jagħmel, jaqbesu jola, imma se jkollu suċċess jew falliment. Falliment. Falliment it-tnejn intom għattu, alright. Ħa naraw min se jerbaħ, naraw se jkolli qatt ma kun rajt dal-filmat qed naraw magħkom ukoll l-ewwel darba. Suċċess jew falliment? Jaqbesu jola l-istess mit-treadmill boom! Tkaxkira u tiżbita mal-ħajt. Proset. Falliment ieħor għal dik il-persuna. Mela, grazzi għal dik il-logħba vera ħadd gost. Xi jkun l-iktar filmati dawn il-ħin huwa li hu. Fil-fatt, kemm importanti issa nieħdu għax intom naf li intom intizi ħafna illi kif qalta jebkert ukoll meta tmur dejjem is-saqsi anke f'ġim mhux taqba ta' ġieli mmorru aħna ngħidu hija x'treadmill ħanitla' fuqha. Imma jkun hemm il-personal trainers, ikun hemm l-instructors li tajb li s-saqsihom x'inhu tajb għalik. Eżatt anke fejn tħlu weights u fejn hekk easy tweġġa' jiġifieri dejjem l-aħjar tibda bil-mod, issaqsi minnu kwalifikat, ħalli dejjem ikun hemmhekk tajnuna anke mhux tmur terfa' xi weight ikun itqal taf kif ma tifilħux għax ovvjament tista' tweġġa'. Ma tkunx prużuntuż jew prużuntuża f'dal-każ. Mela, għandna logħba oħra, ħanilabu l-logħba tas-salati prezzjożi, ma tid-darba ħanilabuha magħkom it-tnejn jew dejja. Li xtieq nisma' minn għandkom huwa minnu l-iktar kompetittiv. Minnu ħab jerbaħ dejjem. Jiena ta'. Inti isa ħej. Mela, hawnhekk għandna s-salati prezzjożi, inti għandek il-patatini bil-pomodoro u basiliko u minn naħa tiegħek ukoll għandek il-klassiċi li huma bil-melħ. Li tu tagħmlu għadha, tiftħuhom, ftħuhom. Għandkom minuta ċans, right? Min ħajamel l-itwal torri, vera faċli di. L-itwal torri bil-krib, wahda, wahda. Ġifiri, kripsa, kripsa, patata, patata, fuq xuxi. Wahda, wahda, min ħajamel l-itwal torri. Minuta titla' issa, tlaqna, tiex, ma titlaq qablek. Għandkom minuta ċans, ħana u minn sejna xillu jgħamel l-itwal torri. Minuta, wahda, wahda, fuq xuxi. Daw il-lob, tistaw tilabu għabu kol għalka fid-dar ta'kom, taqbdu pakket tal-knips. Apparti li tiklu mbaħt wara. Imma minn jgħamil it-twal torri, daw jgħabu għabu kol. Ħafna minn jgħamil u kol daw il-tip ta' parti fid-dar, pero taħsbu għamli ma faċi ma jkunu xe faċi. 33 sekonda, etna Graziella aktar nervuza u kertik tal-kan, vera. Iwa, taf il-vera. Tindunajt, tindunajt, għax mill-lop u kol joħorġu. Kif intom fil-realtà? Għanejnkom naqra, għatoħroċ iktar għara.
Fadal l-aħħar 3 sekondi. Skada l-ħin, daqshekk, daqshekk, ħallhom, ħallhom. Mhux tortija inti, ma miskina waqgħula f'daqqa. Inti tħobb tirbaħ u nixxilek tirbaħ inti. Proset, Kerr tirbaħ dil-logħba u rebaħ. Il-logħba tas-salati prezzjużi li għandna r-regali ejja ħdejja, ħalli nagħlqu flimkien vera ħadd gost fil-kumpanija tagħkom. Min jaf kem xejrek fuq għasad li l-eba. Min jaf xinu ġej. Emx ta' għek għallek iċċaz. Lix tiq min għandkom, għabel ma nikonkludu, ek, messaċ, ħarsu li xurxin, messaċ li xurxin, issa il-konflim kien kem. Sena unof. Sena unof, tajjeb, nawgurarkom ħaf, niktar snin. Il-messaċ tijak li l-Grazzjella xeku? Jalla nibqaw ekku, u t-targis li għanna, nilħuħom kolla. ċert fuq ek ġiviri. Tanti ħol minna ħati għajna fl-inqa bizomnu xie kultant, ġifiri imma paċenzjus, ġifiri għal-kem forsi kert għandu naqqa karattru nervus, ġifiri mi għaj sissa paċenzjus ħafna, ġifiri minna għunajlu tenkju tal-paċenzja li hu jissapporti għani f'kollox. Ek għanda tkun kopja, mux ek bilanċ. Bistess minna ħat aħħar. Bilanċ. Minni kun naqrek, minni kun naqrek. Jina xin ringrazzi ħafna minn qalbi lil ġejġi kif ukoll fotografi li ħduna ritratti hawnhekk il-ħin kollu. Grazzi ħafna li tistgħu wkoll issegwu ritratti kollha fuq il-paġna ta' Sibtek fuq Facebook, alright? Mela, għandna wkoll ir-rigali. Ħantukom l-ikel grazzi James Caters, ok, għandna r-rep. Ħsibna likom ukoll, tinkwitaw xejn, ħantukom l-ikel lest, alright, healthy ġifi tinkwitaw xejn, ħsibna likom. Mela, grazzi minn qalb ukoll il-James Caters li jagħti l-ikel lil kulħadd hawnhekk, grazzi wkoll. Għandkom is-salati prezzjożi li inti rbaħthom, alright, grazzi lil Attardentco, ħantukom ukoll il-ħelu. Meta tagħmlu ċ-cheat naf li jkollkom darba kultant aħsbu fina għandkom il-Villains House of Candy, grazzi l-ħelu. Għandkom ukoll il-makeup, grazzi l-Golden Rose. Ħalibat ukoll Antjana tagħmel bekk messaġġ lilek, tajjeb, grazzi lill-Precious First Pass and Beauty, grazzi ukoll Liljana li għamilna l-makeup, għandkom ukoll il-Fjuri, grazzi Romano Kassar, l-ikla mingħand la Roma Restaurant, ok, u kif ukoll għandkom il-fwieħa Her Secret Temptation by Antonio Banderas, grazzi l-Tajbix Perfumery, illi l-ebħita Grazzjella. Grazzi ħafna li kontu magħna, xi ringrazzja wkoll ħafna sponsors tal-Lira Plus Jumbo Store, grazzi l-Silvia Bazar, Classic Design Woodworks, Value Supermarkets, Attardentco, Dallas, grazzi wkoll il-Carbros Beauty Team, Owners Best, Vaskas, La Roma, Villains House of Candy, Chic Choice, Exxon Gzira, Pizza Petrus, grazzi wkoll l-Aquates, Romano Kassar, The Bodyguard by George Grech, u kif ukoll Nigret Nightclub and Restaurant. Għal-daw l-sponsors li bistaħħa taħħom ikun jistajt la sebtew għol. Grazzi ħafna ħafna minn qalbi. Grazzi Kert, grazzi Grazzjella. Nawguralkom, minn uftit jor ħankum maħkom maħabi boħra tijaj ma' Svetlana Muskat, flimkien ukoll ma' t-tifel taħħajdin u ħan iskopru ħafna f-fajd. Dan kun uftit jor, pa' umana.